Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 ta' filgħaxija dejjem fuq One. Id-Deputat Nazzjonalista Ivan Castillo għal darb'oħra konferma li l-Partit Nazzjonalista moħħu biex jieħu lill-pajjiż lura għal żmien Gonzi PN. Minkejja li fl-2024 il-popolazzjoni ta' pajjiżna stabilizzat ruħha anke permezz ta' miżuri li ddaħlu biex jitnaqsu l-ħaddiema barranin li ma kinux meħtieġa, Castillo baqa' jinsisti li l-popolazzjoni f'pajjiżna qed tikber bla rażan. Iżda meta kien mistoqsi x'biħsibu jagħmel il-partit tiegħu biex inaqqas il-popolazzjoni u qal li l-viżjoni tal-PN ili jreġġa' lil pajjiżna lura għal 12 sena ilu, meta pajjiżna kellu ma' 8,000 persuna qiegħda. Illum il-ġurnata, Ministru, aħna rridu naraw illi nerġgħu mmorru għal valur miżjud. Valur miżjud li kellna qabel 2013. Għalkemm pajjiżna għandu waħda mill-inqas rati ta' qatt fl-Unjoni Ewropea u tkabbir ekonomiku ta' 7%, skont Ivan Castillo pajjiżna għandu ekonomija falluta u gvern laburista m'għamel xejn fit-12 sena. Illum il-ġurnata nafu li dan il-gvern il-viżjoni ekonomika tiegħu falla.